Gvern ġdid nazzjonalista se jagħti nif ġdid liż-żgħażagħ bi pjan konkret bżieda fl-istipendju u inqas taxxa fil-bidu tal-karriera. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg waqt attività li saret f'Ħal Balzan fejn tkellmu wkoll il-kandidati ta' 8 distrett. Attività li fiha Elix Borg fakkar f'numru ta' proposti immirati lejn iż-żgħażagħ. Waħda mill-proposti kruċjali għaż-żgħażagħ tagħna illi l-ewwel 5 snin tagħhom ta' ħidma tkun totalment tax free mingħajr taxxa. Sa 50,000 fis-sena, il-Partit Nazzjonalista qed jara illi propju l-istipendi taż-żgħażagħ tagħna nolluhom b'25%. U committed illi propju l-istipendju ta' kull forma ta' suġġett relatat mas-saħħa ta' pajjiżna nolluh għal paga minima nazzjonali għal €1,000 fix-xahar. Aħna ser nkun qed nikkommettu ruħna illi sa 35 sena dawn iż-żgħażagħ nagħtuhom 5 snin fejn investu fihom €1,000 fis-sena biex jekk jażlu dawn illi jkollhom pensjoni privata tagħhom. Sabiex intuhom l-ewwel għajnuna biex dawn jekk jażlu li jmorru għal pensjoni privata ikollhom €5,000 garantiti illi da qegħdin hemmhekk għal meta ovvjament jiġu bżonn. Min-naħa tiegħu Ivan Castillo sostna li l-Partit Nazzjonalista jemmen bisħieħ fil-ħaddiema huwa importanti li jqattaw iżjed ħin mal-familja. Notifikaw kif fakkar li gvern ġdid nazzjonalista ħabbar niċeċ ekonomiċi ġodda li se jwasslu għal impjiegi ta' kwalità. Il-kandidat Edmond Kuxkiri spjega li l-proposta paga pensjoni se żżomm lin-nies fis-servizz wara li jgħaddu l-25 sena. Adrian Delija saħaq li gvern laburista m'għandux kredibilità fis-saħħa iżda gvern ġdid nazzjonalista jibni netwerk ta' starijiet madwar Malta u Għawdex. Beppe Fenek Adami fakkar li pajjiżna għandu bżonn ibiddel id-direzzjoni li qabad għaliex il-poplu Malti u Għawċi jixraqlu aħjar. Il-kandidat Angelo Mikallef saħaq li gvern ġdid nazzjonalista jiftaħ l-assess f'kull lokalità għas-sigurtà tar-residenti. George Muscat stqar li se jkun il-vuċi tal-poplu bilan li jindirizza l-isfidi tal-poplu sabiex ikollhom ħajja aħjar f'pajjiżna. David Paceros sostna l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni fit-tul u li ħaddan governanza tajba. Il-kandidat Justin Xkembri insista li l-Partit Nazzjonalista għandu 100 proposta għall-edukazzjoni fosthom STEAM Campus u jsaħħaħ iċ-child cares u Ġuli Zara spjegat kif l-arti u l-kultura huma pilastru ewlieni fil-programm elettorali tant li l-arti se tkun integrata mal-edukazzjoni.